L-ewwel ħaġa hija il-budget għamel enfasi kbira fuq l-ambjent u din hija xi ħaġa pożittiva għat-turiżmu u qed nieħdu gost ħafna biha għax l-ambjent huwa dak illi aħna imbjaw lit-turist li jiġi hawnhekk u l-ambjent allura huwa pożittiv ħafna għal-turizmu. Il-budget huwa wkoll budget soċjali joħsieb il-nies l-iktar li għandhom bżonn. Żid ġurnata leave, ma nistax ngħid illi aħna kuntenti illi żid ġurnata għax diġà hemm ħafna leave u allura jidrilna illi ma kienx hemm bżonn tiżdied din il-ġurnata, però napprezzaw illi dina kienet wieda politika allura trid tiġi attwata. Jidrilna wkoll illi hemm bżonn nieħdu ħsieb il-relazzjonijiet umani li għandna bżonn fil-lukandi fejn għandna nuqqas kbir u s-sostenibilità tal-pajjiż u tal-industrija hija xi ħaġa li rridu naraw fil-pjan ta' 2025. Huma challenges kbar, imma ċerti li jekk naħdmu kollha flimkien inkunu nistgħu novercomewhom dawn iċ-challenges. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.